Ix-xahar ta' Settembru jimmarka l-25 anniversarju minn meta fetaħ għall-ewwel darba spazju kreattiv fil-bini tal-Kavallier ta' San Ġagbu fil-Belt Valletta. Matul is-snin dan l-ispazju serva l produzzjonijiet u wirijiet u diversi attivitajiet li esebixxew kemm it-talent Malti kif ukoll dak barrani. Fis-sfond tal-ħidma ta' spazju kreattiv matul is-snin, ikli ta' filgħaxija ngħata tħarsa lejn l-istejjer, l-isfidi u l-idejat li għenu jiffurmaw proġetti li ħallew impatt fuq il-kultura Maltija. Mal-mikrofonu ta' One News iċ-chairperson ta' Fondazzjoni Kreattività Rupert Cefaj saħafu l-importanza ta' spazju kreattiv li tkun ta' spalla għall-artisti lokali. Spazju kreattiv huwa spazju fejn huwa maħluq biex nindokraw u ngħinu il-kreattività tkompli tiżviluppa. Ġifieri r-rwol ta' spazju kreattiv huwa li noħolqu proġetti jew nilqgħu proġetti fih danna fejn il-kreattività hija l-iktar ħaġa importanti. Sa dan it-tant spazju kreattiv nieda programm ġdid tas-sena d-dieħla li għandu firxa ta' esperjenzi artistiċi infassla biex jixprunaw l-arti f'pajjiżna. Dwar dan id-direttur artistiku ta' spazju kreattiv Daniel Azzopardi għalinna li l-pubbliku għandu jistenna staġun mimli attivitajiet li jissodisfaw lil kulħadd. Kuntent ngħid li dan huwa naħseb iktar mill-programm iktar varjati li qatt nedejna fi spazju kreattiv. Il-fuq minn 18 forma differenti tal-arti, għandna l-fuq minn 400 artist differenti, 550 avveniment, ġifieri taħlita sħiħa bej teatru, esibizzjonijiet, film, kollox. Għandna wkoll proġetti għat-tfal, għandna wkoll residenza għall-artisti, ġifieri taħlita xi ħaġa l-familja kollha.